Insellimlek nirkassar hawnhekk bil-kodba tiegħi ara ġejja xemx għalik u xemx il-Kwiżż nikkomunikaw. Ninsabu fil-paġna tal-ittra G, G ta' gomma u G ta' ganċ, u bħassoltu fl-ewwel parti tal-paġna ikonna it-taqbila. Imbagħad għandna nota dwar il-kitba u fin-naħa fil-parti ta' isfel tal-paġna dejjem ikonna 12 kelma u fl-aħħar vers 3 ismijiet li nikdbu bil-G kbira. U xekk il-G kbira dejjem inħalluha, l-ittra kbira dejjem inħalluha għall-ismijiet. Jiena f'dawn il-ftit minuti ħantikom sistema kif tistgħu taqraw u tifhmu. Fil-fatt, poġġejt dawn 12 kelma li għandna hawnhekk u ikkupjajthom fuq il-laptop u poġġejthom f'sillabi għaliex bis-sillabi meta nagħmluhom f'sillabi huwa faċli ħafna li naqrhom. Infakkarkom li kull sillaba irid ikollha vokali. Pereżempju, għandi il-kelma granċ li miktuba bit-tipa skura, granċ għandha biss vokali waħda, għandha l-vokali A, allura dika irrid inlissina, irrid ngħidha f'nifs wieħed. Hija kelma ta' sillaba waħda. Il-kliem ieħor kollu il-11 kelma l-oħra għaliex għandi 12 kelma huwa kliem ta' żewġ sillabi għaliex kull kelma għandha żewġ vokali. Fl-aħħar nett isfel għattilkom għandi l-ismijiet Grezzju, Gatt u il-Gambja li nikdbuhom dejjem bil-G kbira. Imma ħalli ngħaddu għall-Kwiżż. It-tweġiba ta' dawn 12 sentenza tinsab fil-paġna tal-ittra G għaliex huma kliem li ħajjibdew bl-ittra G. Mela, it-tweġiba qiegħda qudiemkom kemm tfittxuha ftit f'dawn l-erba' versi li għandna hawnhekk. U l-ewwel waħda hija din. Hawn indaħħal il-karozza jew it-trakk. It-tieni xi nies iżommu l-asafar ġodin. It-tielet sentenza, iż-żgħir tal-Moża hekk insejħulu. Ir-raba' nikteb bil-lapes u nħassar b'din. Il-ħames jgħidu li dan l-annimal tal-baħar jimxi blura. Imbagħad għandna l-atlas u dan jintużaw fil-lezzjoni tal-ġeografija. Imbagħad għandna gaġġa kbira hekk jgħidula. Sentenza oħra. Kamra għat-tont mibnija fl-għalqa bil-ġebel tas-sejjieħ. Sentenza oħra. Frott tal-baħar għal mazzarza marinara. Imbagħad sentenza oħra. Makkinarju li jerfa' u jħott il-ġebel il-kbir. Sentenza oħra tal-Kwiżż. Iħaffruh l-isfel mill-art il-ħaddiema ta' triq. Imbagħad l-aħħar sentenza annimal b'saħħtu li jixbaħ lill-barri. Mela, dawk kienu 12 il-sentenza tal-Kwiżż li tweġiba tagħhom qiegħda hawn qudiemna. Nittama li ġibtuhom kollha tajbin u ġvera. U bekk tkun tistgħu titkellmu fuq dawn is-suġġetti. Bdejna billi rajna, anzi nistidnikom taqrawhom dawna il-kliem li poġġejt f'sillabi u komplejna bil-Kwiżż ħalli nkunu nistgħu niddiskutu dawn il-kliem. Nirringrazzjakom.